Fl-ewwel pensjoni tas-sena li titqassam f'dan it-tmiem il-ġimgħa 92,000 pensjonant qed jirċievu żieda fil-pensjonijiet tagħhom ta' madwar €4.9 fil-ġimgħa. Din iż-żieda fuq medda ta' sena se tkun ta' aktar minn 17 miljun euro bejniethom. Iż-żieda tħabbret fil-budget ta' din is-sena u hi r-raba' żieda għal pensjonanti f'dawn l-aħħar snin. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għas-Solidarjetà Soċjali, is-Sur Mark Musu, spjega kif ivarjaw iż-żiediet fil-pensjonijiet. Fil-budgets tal-2016 u l-2017, iż-żieda kienet iktar tolqot il-pensjonanti bil-pensjoni minima, pensjonanti torromol u pensjonanti oħrajn li għandhom pensjoni relattivament baxxa. Fil-waqt li kien hemm kategoriji oħrajn li benefikaw ta' pensjonanti minn miżuri oħrajn addizzjonali. Però fl-2018 u issa tkun ripetuta matul din is-sena, il-Gvern issa qed jagħti żieda lill-pensjonanti kollha. Huwa spjega li kull pensjonant se jkun qed jirċievi xi żieda ewlenin fosthom ir-romol u l-pensjonanti tal-invalidità. Jkunu qegħdin anke il-pensjonanti tal-età tal-pensjoni non kontributorja illi wkoll huma jkunu qed jirċievu dawn din iż-żieda ta' €4.50 fil-ġimgħa fil-pensjoni tagħhom. U ħankunu wkoll qegħdin inħallsu lill-persuni li jibbenefikaw mill-assistenza medika minħabba li fil-baġit ukoll tħabbret miżura għal dawk il-kopji illi huma t-tnejn pazjenti u allura jirċievu l-għajnuna medika għax anke hemmhekk kien hemm żieda ta' iktar minn €5 fil-ġimgħa. Is-Sur Musu spjega kif iż-żieda ta' 17 miljun hija għal din is-sena biss u f'każ ta' żieda s-sena d-dieħla din tkun imħabbra f'baġit ieħor. Madankollu qal li din mhux l-unika żieda li se jingħataw il-pensjonanti matul din is-sena. Żieda oħra li se titqassam matul ix-xahar id-dieħel se tkun il-pagament ta' €300 lil anzjani tal-fuq minn 75 sena u li għadhom jgħixu fil-komunità. Nkunu qed inħallsu l-bonus lil dawk il-persuni anzjani ta' inqas minn 75 sena illi ma jkunu ħallsu bolol f'ħajjithom imma ma ħallsux biżżejjed biex jieħdu pensjoni, dawn jirċievu bonus tajjeb ta' darba fis-sena illi fil-budget li għadda wkoll dak il-bonus ġimolli b'50 € fis-sena ħanajtek u allura il-bonus issa ħajkun jew €200 jew €300 skont kemm il-persuna tkun ħalset bolol u dik dak il-benefiċċju biż-żieda addizzjonali wkoll ħajtħallsu matul ix-xahar ta' frar. Is-Segretarju Permanenti Mark Musu spjega li jekk xi persuna jkollha xi diffikultà dwar dawn il-pagamenti tista' ċempel fuq in-numru 153 jew tirrikorri f'xi uffiċċju tas-Sigurtà Soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.